Lanqas laħqet għad-ġimgħa mindu Evarist Bartolo sar Ministru li ma ltaqax ma' kuntrattur privat li approvalu pagament tax-xogħol li jagħmel fl-iskejjel bħala parti minn kuntratt tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħha. Iżda l-pagament li ngħata lil dan il-kuntrattur kien ferm ogħla minn dak dovut, tant li l-pagament kien miżmum minħabba xogħol żejjed li ma kienx stipulat fil-kuntratt u talba ferm ogħla minn dak miftiem, saħansitra jirriżulta li nqabżu d-deadline stipulati fil-kuntratt. Kien id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Avantgard stess, Joe Vella, li konferma dan fittra lill-editur fuq The Sunday Times of Malta fejn jispjega li ltaqa' mal-Ministru Evarist Bartolo 5 ijiem biss wara r-rebħa elettorali tal-Partit Laburista. Fl-istess laqgħa l-kumpanija ppreżentat lista ta' xogħlijiet li saru u li kienet tlestit biss l-għada tar-rebħa Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2013. L-allegazzjonijiet li qed isiru saħansitra waslu biex impjegati tad-Dipartiment tal-Awditjar Intern u l-investigazzjonijiet għat-tawsijat fil-kulleġġ ta' San Injanzju f'Ħalqormi biex jispezzjonaw ix-xogħol li sar mill-kumpanija Avantgard. L-ispezzjonijiet mistennija jitkomplew fil-jiem li ġejjin b'numru ta' uffiċjali u eks-uffiċjali tal-FTS kif ukoll rappreżentanti ta' Avantgard illi ġew u se jiġu mitkellma fil-futur qarib. L-FTS kienet irrakkomandat lill-Ministru Evarist Bartolo li jinħatar quantity surveyor indipendenti biex jassigura l-kwalità tax-xogħol u x'kellu jsir f'dan il-każ u jekk l-Avantgard tinsisti għal dan il-ħlas skont it-talba tagħha, il-każ kellu jmur quddiem arbitru skont kif stipulat fil-kuntratt. Madankollu Evarist Bartolo njora dan kollu u mexxa bil-pagament minn flus il-poplu Malti u Awċi.